F'Malta hawn ħafna talent biex noħorġu b'aktar idejat innovattivi u jekk jinkisbu iżjed fondi għar-riċerka u l-innovazzjoni, Malta tkun tista' timxi l qudiem. Hekk saħaq id-Deputat Nazzjonalista Albert Fenech il-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar ir-riċerka u l-innovazzjoni f'intervista ma' dan l-istazzjon dwar ir-rwol ġdid tiegħu wara l-bidla li saret fix-Shadow Cabinet mill-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. U qal li l-qasam tar-riċerka u l-innovazzjoni huwa importanti ħafna l-ekonomija tal-pajjiż, kemm għad tkabbir ekonomiku kif ukoll għall-istabilità ekonomika ta' Malta. Fejn tista' ssir ir-riċerka u l-innovazzjoni? Biex ikollok ekonomija soda, irid ikollok poplu edukat. Allura nistgħu nimmiraw l-edukazzjoni għal postijiet fejn iktar ftuħ għal ċerta oqsma ta' snajja, ta' professjonijiet. Irid ikollna poplu li jkun b'saħħtu u hawnhekk fil-qasam tas-saħħa hemm ħafna riċerka li tista' ssir. Il-kelliem tal-Oppożizzjoni semma kif Malta hawn rata qawwija ta' nies li jbatu mid-dijabete u allura għandha ssir iżjed riċerka innovattiva biex tingħata iktar kura lil din il-kundizzjoni medika. Il-Professur Fenech ma naqasx li jsemmi l-mart tal-qalb u stqar li għandu jkun hemm iżjed riċerka biex jinħolqu inizjattivi ġodda fil-kura tal-mart tal-qalb. Albert Fenech żied jgħid li sfortunatament il-fondi għar-riċerka huma limitati ħafna. Iżda saħaq li l-Unjoni Ewropea għandha fondi kbar li huma intenzjonati għar-riċerka u l-innovazzjoni. Jekk toħroġ b'idea ta' riċerka li hija sostenibbli u interessanti, naħseb inkunu nistgħu nattiraw ħafna iktar flus minn dak il-laħat. Id-Deputat Nazzjonalista tkellem ukoll dwar l-Emcast u l-Università u qal li minn dawn l-istituzzjonijiet u minn postijiet oħrajn għandu jkun hemm imħuħ tajbin li joħorġu b'idejat innovattivi. U qal li sfortunatament Malta għadha kemm xejn lura fejn tidħol ir-reġistrazzjoni ta' invenzjonijiet fl-għamla ta' patents, imma qal li ma jaħsibx li dan hu kaġun ta' nuqqas ta' talent. Jekk jirnexxielna nagħmlu il-fondi iktar faċli u iktar sostenibbli, naħseb nixu quddiem ħafna iktar. Mistoqsi kif beħsibu jiskrutinja lill-Gvern f'dan il-qasam, id-Deputat Nazzjonalista Albert Fenech qal li se jkun qed jara kif se jkun jaħdem il-Gvern f'dawn l-oqsma, iżda fl-istess ħin se jkun qed jgħin biex wara kollox isir il-ġid tal-pajjiż.